Radio Coldin, Beauty and the Beast. Prasad Mek, interpretazzjoni mill-aqwa Beauty and the Beast. Kanzunetta verament sabiħa, kienet wettata. Jina l-Beast. U l-Beast gustus, inti. Beast gustus. Flimkien ma' Kira Copperstone, għanti għabbewsa l-Kira. Brava.
Permetti li tinabew sejna u koll? U koll. Pro set kira u koll kienet fil-finali, l-lum il-kantanti kienu kolla fil-finali ta' The Entertainer Singing Challenge, kellom il-ċans li jidwettaw propju ma' kira l-lum kienna il-kuġin, il-kuġin Ġiljan, Kurt Kalleja. Kurt, Amrun. Sida jistittaq għemmelwa. Kurt, fuq kira, sada jidinna? Ara, kira, l-għu darba li t-għajt maħħa, she's your typical teenager, ġifiri, tħob tkanta, tkanta mill-qalb, tisma l-istruzzjoni ta' teacher taħħa, metanka tajta parir, sema, ġifiri. Tevalwa. Tevalwa, dak huwa punt importanti ħafna. Speċjalment fil-dejjem importanti ssir, manka speċjalment fil-bidu ta' karriera mużikali, importanti li titgħallem l-affarijiet it-tajbin ta' minn ġablek u titgħallem mill-iżbalji wkoll. Huwa importanti ħafna, l-iżbalji għalhekk qed jimxu tgħallmu minnhom fir-realtà. U lum minn segwa anke l-intervista li kellna flimkien ma' Rej, ma tistax tgħid fejn tkun, vodri tkun qed tkanta x'imkien u jinsertak xi ħadd illi dak ikun il-moment u allura dan kien programm mill żgur ta' opportunità il dawn il-kantanti kollha. Grazzi ħafna l-Kurt ukoll illi dwetta ma' Kira Copperstone, grazzi il dawn il-kantanti u propju wasal il-ħin għal-premju Stilla Ieħor, maestro!